Fetħet il-konferenza dwar il-proġett Integrating Silver Knowledge from Agroecology into the VET Systems li tellet fil-Gżira Awċija. Il-proġett AgroSilver kellu lan li jipprovdi metodi u materjal ġodda għall-iżvilupp tas-settur agrikolu u foka prinċipalment fuq kontenut u għodot innovattivi biex jappoġġjaw lill-istudenti fit-tagħlim tagħhom anke biżjed kontenut informattiv u viżiv. Il-filmati li nġibdu għandhom kontenut informattiv ħafna, kemm għall-istudenti, għad-dilettanti u l-komunitajiet, kif ukoll għas-settur tal-bidja ġenerali fid-dawl tal-isfidi li qed jiffaċċja. Id-Direttorat Rurali fih dan il-Ministeru Għal-Għawdex kien benefiċjarju tal-proġett AgroSilver li foka fuq is-setturi edukattivi, ambjentali u agrikoli li affettwaw b'xi mod jew ieħor il-komunità globali. Waqt li jindirizza l-aħħar laqgħa tal-proġett il-Ministru Clint Camilleri qal li permezz tal-proġett AgroSilver l-imsieħba involuti qasmu l-aqwa prattiċi u metodi tal-bidja li jintużaw fil-pajjiżi Ewropej. Il-Ministru sostna li għalhekk jittama li dan il-proġett ikun ta' benefiċċju għall-għanijiet komuni tagħna, fosthom l-sfida tat-tibdil fil-klima, nixfa u sfidi oħrajn li jaffaċċja s-settur minn żmien għal ieħor. Ta' pjaċir ukoll illum propju dal-istess seminar qed isir ġewwa l-Gżira ta' Għawdex sabiex propju bekk ukoll inkunu nistgħu nibqgħu naqsmu it-tarif kemm minn Għawdex lilin għal pajjiżi madwar l-Ewropa kif ukoll anke aħna stess nitalmu minn pajjiżi oħrajn kif qegħdin propju indirizzaw ċertu problemi. Waqt l-aħħar laqgħa saret tnejn fiċ-Ċittadella, il-proġett se jiġi fit-tmiemu fl-aħħar tax-xahar id-dieħel.